il-Ministru Byron Camilleri spiċċa jiċċensura lin-Net News. Wara konferenza tal-aħbarijiet li tal-Ministru tal-Intern fiċ-Ċentru tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar, Net News flimkien ma' media houses oħra resqu lejn Byron Camilleri biex jieħdu kumment mingħand il-Ministru. Iżda minkejja li TVM u One News tħallew jieħdu l-kummenti, Net News ma natax l-istess opportunità. Bl-uffiċjal tal-Ministeru tibqa' tħaqqa amana. Jekk komment fuq l-investiment mhux problema. Qed tagħtu kummenti lill-medja l-oħra u aħna mhux lilna mhux. Minkejja li bqajna nitolbu li ningħataw l-istess opportunità li jingħataw il-media houses l-oħra, l-assistenta ta' Camilleri baqgħet tinsisti li tgħidilna fuq xiex nistgħu nieħdu l-kummenti. Jekk ma tarbokx ir-risposta. Le, tratuħu kumment fuq l-investiment. Dan l-aġir tal-Ministru Camilleri jkuntrasta bi kbir ma' dak li qal nhar il-ħadd stess il-Prim Ministru li wieħed li se jkun qed iwieġeb il-mistoqsijiet kollha tal-ġurnalisti u ma' dak li qal hu stess ftit tal-jiem qabel. Appella lill-ġurnalisti tagħna li jibqgħu jagħmlulna d-domandi kollha li huma jħossu li huma meħtieġa, aħna bħala politiċi għandna id-dover li nwieġbu għad-domandi kollha li jagħmlulna l-mezzi tax-xandir. Kristina Majra għal Net News.